Fitra mibgħuta lill-Ministru Byron Camilleri, is-Sindku Nazzjonalista tal-Mellieħa Gabriel Mikallef appella sabiex b'mod immedjat terġa' tinfetaħ l-asta tal-Pulizija li issa ilha magħluqa għal 5 snin. F'post fuq il-midja soċjali is-Sindku spjega li l-asta tal-Qawra weħeda ma tistax tlaħħaq mal-Mellieħa, il-Manikata, Ladira u Selmun, u filwaqt li ringrazzja lit-tim tal-Pulizija tal-ħidma tagħhom huwa qal li mhux biżżejjed li jkun hemm uffiċjal wieħed biss idur mal-lokalità. Hawnhekk is-Sindku saħaq li hemm bżonn mill-inqas karozza stazzjonata fil-Mellieħa biex tkopri iż-żona kollha. Gabriel Mikallef spjega wkoll li storbju fir-residenzi, illegalitajiet, inċidenti u traffiku huma problemi ta' kuljum li ma jistgħux jiġu indirizzati mingħajr allokazzjoni serja ta' riżorsi u b'viżjoni ċara. Is-Sindku tal-Mellieħa qed jittama li l-Ministru Byron Camilleri jisma' l-karba tal-poplu Mellieħi u jagħti widna għad-diffikultajiet serji li qed jaffaċċjaw ta' kuljum.